Timijiet favoriti, kuluri relatanti ma' timijiet partikolari, players army u snin partikolari relatanti ma' timijiet. Dawn kollha qed jiġu stampati fuq imbejjet magħmulin mill-istess familja. Fis-saq bħal tarxin li jieħdok lura fis-snin iltqajna ma' Dennis Fenech. L-idea tal-World Cup ġiet illi li tiġi kull erba' snin u xtaqna li naqsmu l-idea tagħna u x-xogħol li nagħmlu aħna ma' dawk id-dilettanti kollha tal-futbol li kollhom dak il-tifkira souvenir ta' 2014. Segwejna l-proċess ta' kif l-inbid jiġi personalizzat. Għażilna l-Brażil, mhux biss għax huwa l-pajjiż li qed jospita l-logħob iżda wkoll għax huwa t-tim favorit ta' Dennis. Għalkemm jammetti li l-ikbar ammont ta' ordnijiet deħlin minn dawk li jżommu mat-Taljani jew mal-Ingliżi. Li jagħmel l-inbid partikolari huwa li ma jiġix magħmul bil-massa. Il-prodotti fih ħafna xogħol tal-idejn u dak huwa li jagħmlu differenti minn prodotti oħra li mhux prodott ta' massa u prodott li jisir skont l-ordni. Il-passjoni f'dak li jagħmel Dennis hija evidenti. Tkellimna dwar kif wieħed jitgħallem jara f'bejn it-tomit differenti fl-inbid. Tomit li joħdu klura l-meta l-emba kienet għadha mad-dilja. Dennis bil-mod il-mod qed irawhem l-imħabba s-sena f'ulidu biex bekk it-tradizzjoni tkompli.